fit-tieni nofs tas-sena 2016 il-produzzjoni tal-laħam f'pajjiżna naqset b'5%. Dan skont statistika mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li turi wkoll kif l-istess perjodu il-valur naqas b'7.3%. Fit-tieni nofs tal-2016 kien hemm 4,892 tunnellata fi produzzjoni tal-laħam li huwa inqas meta mqabbel mal-istess perjodu tal-2015. Dan it-tnaqqis kien kawża ta' tnaqqis fil-produzzjoni tal-laħam tal-majjal u l-laħam tat-tiġiġ. Fil-fatt, il-laħam tal-majjal naqas b'7.8% u dak tat-tiġiġ naqas b'5.1%. Dan fil-waqt li kienet irreġistrata żieda ta' 10.1% fil-produzzjoni tal-laħam tat-ċanga. L-istatistika tal-NSO ta' tiħarsa lejn il-valur tal-annimali liċenzjati li nqatlu. Fit-tieni nofs tal-2016 il-valur kien ta' 10,100,000 euro, tnaqqis ta' 7.8% meta mqabbel mal-istess perjodu tal-2015. Tnaqqis li kien ir-riżultat ta' tnaqqis fil-valur fil-laħam tal-majjal u tat-tiġiġ bi 11.8% u 4.8% rispettivament. Madankollu l-valur tat-ċanga żdied b'6.1%.